mill-fija mill-Arċisqof Charles Cicluna mill-Kappella tal-Università. Simulat is-sit smajta ġensitur u l-krib kull min jgħix fit-tlam u dnub neħil sufis jien li ħlat il-kwikeb sbieħ lam f'dawn li bdel Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Qegħdin niċċelebraw il-festa tas-Sultan tagħna. Is-Sultan tagħna huwa ikkundannat imsallab. Ikkundannat imsallab li kapaċi joffrilek mhux biss iwiegħdek, imma iħadnek fil-ġenna. Aħna nirċievu ħafna wegħdijiet fil-ħajja tagħna. Illum inqimu s-Sultan li dak li jgħid jagħmlu. Mhux bħalna, ħafna drabi il-kelma tkun sabiħa fuq fomna, imma qalbna tkun imbeda minnu minn xulxin. Fil-bidu tal-Quddisa nixtieq nagħmel qatt ta' ringrazzjament speċjali. Il-bieraħ kelli żjara ta' Isqof Ortodoss mill-Indja, mill-Malankara Syrian Orthodox Church, li irregalari dan il-kalċi u din il-patena. U jina wettu li nużom illum fil-festa ta' Kristu Re. I would like to thank His Eminence Dr. Kyriakos Theophilosophy from the Malankara Syrian Orthodox Church for the gift of the chalice and the paten we are used. And this is an ecumenical sign of fraternity. Waħna nitolbu wkoll bl-interċessjoni ta' Sitna Marija biex ikun hemm maħda bejnietna l-insara. Fil-bidu tal-Quddisa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Ta' kemm il-darba l-wedid tagħna kienu fierħa, ta' kemm inqasna minnhom. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla, fil-oli ta' snowi, u paċi fl-art lil-bnedmin ta' rida tajba.
nfaħruk, nberkuk, nadurawk, natuġir, irrodu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla din il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, ma l-Spiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox li trid tiġġedded kollox f'ibnek il-Aziz, is-Sultan tal-ħolqien kollu. Fit-tiba tiegħek katina l-ħlejja kollha meħlusa mill-jasar ta' dnub, jaqdu lill-kobor tiegħek u jfaħruk għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla, u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qrib mit-tieni ktieb ta' Samuel. F'dak iż-żmien, it-tribujiet kollha ta' Iżrael ġew għand David f'Hebron u qalulu: Arana, għażmek u laħmek aħna. Fl-imgħoddi meta Sawl kien sultan fuqna, kontent li kont toħroġ lill-Iżrael għall-gwerra u ġġibhom lura. U l-mulej qallek: Inta tistira l-poplu tiegħi u tkun prinċep fuq Iżrael. U x-xjuħ kollha ta' Iżrael ġew għand is-sultan f'Hebron u s-sultan David għamel patt magħhom f'Hebron quddiem il-mulej. U lil David dilkuh sultan fuq Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Iroddu ħajr bil-lajl. Salmi sponsorjali. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlejna fil-wiebet Ġerusalemm. Flimkien? Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Ġerusalemm, mibnija bħal-belt, magħquda ħaġa waħda. Leha tribujiet jitilgħu, tribujiet tal-mulej. Flimkien? Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Biex skont il-liġi ta' Iżrael jifaħru isem il-mulej, għax hemm twaqfu it-tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David. Flimkien, sejrin ferħana f'dar il-mulej. Qari mill-litra ta' San Pawlu Apostlu lil Kolossin. Ħuti, roddu ħajl il-missier li jagħmilkom deni li tissieħbu fil-wirt tal-qaddisin fis-saltna tad-dawl. U ħellisna mill-ħakma ta' dlam u daħħalna fis-saltna ta' ibnu l-maħbub li bih għandna l-fidwa, il-maħfra ta' dnubiet. U iġbija ta' Alla li ma jedirx, il-kbir fost il-ħlejjaq kollha, għax fih kien maħluq kollox, fis-sema u fl-ard, dak kollu li jidher u dak kollu li ma jidirx. Troni u ħakmiet, prinċipati u setat. Kollox bih u għalih kien maħluq u li hu qabel kollox u kollox fih qiegħed iżomm. U r-ras tal-ġisem li hu l-Knisja u li hu l-bidu, il-kbir li qam mill-imwiet sabiex ikun l-ewwel f'kollox. Hekk Alla oġbu li tagħmar fih il-milja kollha. Bih Alla oġbu jerġa' jħabbeb kollox miegħu bid-dem tiegħu. Imxerret fuq is-salib, ġib islim permezz tiegħu fis-sema u fl-ard. Il-kelma tal-mulej. Imroddu ħajr lil-Alla. Alleluja, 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 alleluja. Alleluia, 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 alleluia.
isem il-mulej. Imbir kassaltna li ġejja ta' David missierna. Alleluia, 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 alleluia. Il-mulej ma'kom. Għal mill-Evanġelju skont San Luqa. Gloria lilek, mulej. Ta' iż-żmien wara li salbu lil Ġesu, il-poplu waqaf hemm iħares. Waqt il-kapijiet bdew jiddieħku b'Ġesu jgħidu salva lill-oħrajn, ħaj salva lilu nnifsu jekk danu l-Messija, il-Maħtur ta' Alla. Is-soldati wkoll bdew jgħadduh biżmien u resqu lejh, newlulu mbit qares u qalulu jekk inti s-sultan tal-Lut, salva lilek innifsek. Fuq rasu kien hemm ukoll kitba li kienet tgħid dan huwa s-sultan tal-Lut. Wieħed mill-ħatin li kienu msalbin miegħu beda jgħajru u jgħidlu int m'intix il-Messija, salva lilek innifsek u lilna. Imma qabeż ieħor ċankru u qallu anqas minn Alla int ma tibża, int li qiegħed taħt l-istess kundanna, tagħna hija ġusta tassew għax qegħdin nieħdu li ħaqna ta' kull ma minna. Imma dan m'għamel xejn ħażin. Imbagħad qal Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġbu tassew ngħidlek illum tkun fil-ġenna miegħi. Din il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek, Kristu. Fir-rakkont tal-Vanġelu ta' San Luqa li għadna kemm smajna, ix-xena tal-ġimgħa l-kbira li hemm naqxa fil-qalb tagħna, Ġesu jissemma bħala sultan 3 darbiet. Huma s-soldati dawk li qed jesegwixxu l-kundanna tiegħu għall-mewt li jinkuh bil-kundanna tiegħu. Jekk inti s-sultan tal-Lut, salva lilek innifsek. San Luqa jfakkarna li fuq l-għoda tas-salib kien hemm miktub dak li bil-Latin kienu jgħidulu titulus, ir-raġuni għaliex li kkundannat kien imsallab. U fuq rasu kien hemm il-kitba li kienet tajt dan huwa is-sultan tal-Lut. Imma hemm persuna oħra ikkundannata ma' Ġesu. Il-Vanġelu stess jgħidilna li kienu żewġ ħallelin. Wieħed minnhom jinkir il-Ġesu, jispjedah salva lilek innifsek u lilna. Imma l-ieħor li aħna nsejħulu il-ħallil it-tajjeb u li tradizzjoni tgħidilna kien jismu Diżma. Lil-Ġesu jagħmilu din it-talba. Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. Għalkemm Ġesu qiegħed jom fl-umiljazzjoni, fid-tbatija, fil-kundanna, isib fl-aħħar mumenti ta' ħajtu xi ħadd li jiddefendih u jgħaddi fuqu ġudizzju ta' vera. Tagħna il-kundanna tagħna jgħid il-ħallil it-tajjeb hija ġusta tassew. Għax qegħdin nieħdu li ħaqna ta' kull ma għamilna. Imma dan m'għamel xejn ħażin. U dan il-mument ftit qabel imut Ġesu li tiġi ddikjarata s-sentenza vera fuq.
dan m'għamel xejn ħażin. Imma imur li lem dan li kundannat li jsir l-imħallef veru ta' Ġesu. Isir ukoll tal-lab mimli fidi u tama f'Ġesu. Ma jinkiex, ma jindirizzax bit-titli ta' Messija l-Maħtur ta' Alla, Sultan tal-Lut. Le, sempliċement bismu, Ġesu, ftakar fija, meta tidħol fis-saltna tiegħek. Din hija qatt ta' fidi kbira u għatt ta' tama fil-qawwa ta' Ġesu. U biex temmin fil-qawwa ta' Ġesu meta taraħ ħdejk se jifga bil-proċess kifer ta' tislib għaliex l-imsallab kien imut f'gad għax ma jistax jieħu iżjed nifs. U inti temmen li dan ir-raġel li kkundannat miegħek, dan il-moribond eri minn l-ebda sinjal ta' saltna ta' din id-dinja. L-unika kuruna li kellu kienet dik ta' xewk. Inti titolbu l-ġenna, is-saltna tiegħu. U Ġesu jagħti risposta li l-inna tamlilna kuraġġ. Tassew ngħidlek, illum tkun fil-ġenna miegħi. Dan huwa s-sultan tagħna. Ma biex nifhmu xi tfisser għalina din il-kelma llum, iridu nifhmu wkoll it-tentazzjonijiet li bih diversi kategoriji ta' nies li jsemmew fil-Evanġelu tal-lum ittentaw u sfidaw il-Ġesu. Salva lil ħaddieħor ħajsalva lilu nnifsu. Salvajt il-ħaddieħor salva lilek innifsek u lilna. Kemm il-kapijiet kif ukoll is-soldati il-ħalliel sieħbu jisfidaw il-Ġesu biex jisalva lilu nnifsu. Pratikament biex jinżel minn fuq is-salib. U aħna niftakru fil-kelma tiegħu min jitlef ħajtu jsiba, jisalva. Min jaħseb li se jsalvu ħajtu jitlifa ma jibqax jgħixha. Għaliex li salva ħajtek hija li inti tibqa' madda fik innifsek, medi bik innifsek u ma tintelax fl-avventura tal-imħabba li tfisser tinsa lilek innifsek. B'xi mod titlef ħajtek. Tiddeċidi li ma ssalvax lilek innifsek, il-pjanijiet tiegħek, l-idejat tiegħek. Imma li titlef dak li minn għalik huwa tiegħek u ssibu fit-tannieqa tal-imħabba u tar-relazzjonijiet umani. Min hu miżżewweġ jew iħobb persuna oħra jifhimni kemm trid tinża minnek innifsek biex tgħix flimkien. Kemm trid titlef ħajtek biex issalva. Għax ormai ħajtek hija l-imħabba tar-relazzjoni li għażilt. Ma meta nippruvaw aħna ninżlu minn fuq is-salib tal-imħabba, se nsibu solitudni u lilna nfusna biss. U Ġesu li kien jaf li din kienet ir-rieda jibsa tal-missier l-isfida jismaħħa u jibqa' hemm. Jiena llum irid insellem tant nies anonimi li għamlu bħal m'għamel Ġesu bl-għajnuna tiegħu.
jiddeċidu ma jinżlux minn fuq is-salib tar-responsabiltajiet tagħhom, tal-imħabbiet tagħhom, tal-familji li qed irabbu, tal-professjonijiet li bihom qed jaqdu lis-soċjetà. U nitolbu biex is-sultan tagħna jiġi jfisem il-mulej, jallimna x'jiġifieri s-saltan bl-imħabba u fl-imħabba. Ejjew inġeddu il-fidi tagħna dan is-sultan imsallab, dan is-sultan tal-imħabba. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnisser minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnisser mhux magħmul, natru waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawijiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Vergine u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponsju Pilatu, mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn dejn l-imbiet skont il-kolba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-sartna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben. U li tkellem kom il-profeti. U fi-Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika. Nisqal ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew irresqu t-talb tagħna bl-istess fidu bl-istess tama tal-ħallil it-tajjeb. Bil-Ġesu jitolbu jiftakar fih fis-saltna tiegħu. Għan-nies madwar id-dinja li qed jissagrifikaw il-ħin u r-riżorsi tagħhom għall benesseri tal-oħrajn. Għatihom kuraġġ u motivazzjoni biex ikomplu jagħmlu dan u ħeġġeġ l-oħrajn biex segwu l-eżempju tagħhom. Għal dan nixtieq nitlob. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li jorganizzaw l-affarijiet li jipprovdu formazzjoni għan-nies u għal dawk li jiggwidaw lill-oħrajn biex ikollhom widnejn li jisimgħu tassew. Għatihom l-erf li għandhom bżonn biex ikunu pilastri ta' appoġġ għall-oħrajn. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ejna mulej biex nikbru iżjed fl-empatija lejn ħaddieħor, speċjalment dawk li ma naqblux magħhom, biex inkunu nistgħu ngħinu bżonnijiet tagħhom, nuru mħabba lejhom u nifhmu il-problemi u d-batijiet tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej, ejna biex nżommu l-imħabba u l-verità fiċ-ċentru ta' ħajjitna, biex inħarsu u nittrattaw lil kulħadd anke li min iweġġana jew ma' min ma naqblux. B'imħabba fil-waqt li nogħżu l-verità. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li jħossuhom nisin mill-oħrajn biex jsibu fik il-faraġġ u biex isibu nies li jistgħu jkunu eżempju tal-imħabba kbira tiegħek. Għal dan nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tatina kuraġġ, tama, ġenerosità fis-saltna tiegħek u xenqa kbira li aħna nkunu parti minna u li nilqok bħala s-sultan tagħna bi Kristu sina. Amen. Sibietna ndawru lejl-altar u naraw is-sagrifiċċju tas-salib f'dal-mument
mofrut għalina l-kol biex fuqek tieħu d-doħor ta' kull jum mulej fidejk innati ħajti lilek mulej fidejk ma dal-ħub sulim-bit mulej fidejk għawni rida tijek fuq dan l-altar għawni mulej Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju li bih ibnek reġa' ħabbeb il-bnedmin miegħek. Fiċ-ċokun tagħna nitolbuk biex l-istess ibnek jagħti lill-ġnus kollha il-grazzja tal-għaqda u slim u li għajxu jissaltam għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. Miak u koll. Nerfu lubna l-fuq. Nerfawm lejn il-mulej. Liżuħaj l-mulej għall-atar. Iksewa u xira. Sewa u xira ta' sew mulej missir għaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdini Ġesu Kristu Sidna, assis tal-dejjem u sultan tal-ħolqien kollu. Biex ikemm il-misteru tal-fidwa tal-bnedmin, billi joffri lilu nnifsu fuq l-artal tas-salib bħala vittma safja u taslim. U wara li jkun ġab il-ħlejjaq kollha taħt il-ħakma tiegħu, jagħti lilek is-salfna fuq kollox u għal dejjem. Salfna ta' verità u ħajja, saltna ta' qdusija u grazzja, saltna ta' ġustizzja, imħabba u sliem. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġlu, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, ma' kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Addis, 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 u li Alla tal-eżerċiti. Ismut l-art mill-lija bil-glorja tijak. Osanna flori ta' snowit. Imbirek minn ġej fissem il-mulej. Osanna flori ta' snowit. Għaddis ta' stewint mulej. Inti lajn ta' kull tusija. Għaddis tal-ek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijak. Biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sirnata biex mill-rajt il-batil, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam. Tali disċipli tiegħu għal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li tlaħal kalċi, reġarat il-ħaj. Tali disċipli tiegħu għal. Ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixteret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. dawn il-misteru tal-fil. Inħabru l-mewt, inxandru il-qawmi, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Inħabru l-mewt, inxandru il-qawmi, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu.
Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn qudiemek biex naduk. U mit-ċokontana jitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Stakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Stakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Stakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina wkoll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Tumas More u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bru tad-dinja. Għamel li magħhom il-faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjem nitolbu kif għallimna u lna nagħmlu l-ben ta' Alla Ġesu għal salvazzjoni tagħna. Nistielna li inti f'ismu wieħed jitqaddis ismek, tiġi salvnati. Ikun li tritint fis-sema iktar fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna l-muditna għal ma nafru li minnu ħati għalina. La daħalniex it-tiġrib, iżdeħlisna mid-din. Teħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb għanina tiegħek il-paċi fis-sninna. Biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal Mulej Ġesu Kristu li għati l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn knubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha. Inti taġu s-saltam għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jistwew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla, itneħidnu bih tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla, itneħidnu bih tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla, itneħidnu bih tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlistni minn ħtijieti kollha u minn kull ħasen. Żommi dejjem fidili lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx fil-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalli għal-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħux jidħol taħt is-saħab tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun intera. Ressaqni aktar lejk, idejja żomm f'idejk, din ħajti rrid nagħtik
mill-ġdid għax naraf li int l-aqwa ħabib qalbi mxen għalik li nammar dejk mill-qrib lilek bis-sirrit lilek bis-infittex ejni naraf li jint-qrib tiegħek lilek bis-sirrit lilek bis-infittex sens ta' ħajti kollha jinsab fik is-sens ta' ħajti kollha jinsab fik ribtiek mill-viċin irrid li ngħix kuħin biex nisma' kemmtek li tmexxini u nħoss leħnek li jurini li fik it-trinsi ressaqni lejk mill-ġdid lilek bis-sirrit lilek bis-infittex ejni naraf li jint-qrib tiegħek lilek bis-sirrit lilek bis-infittex is-sens ta' ħajti kollha jinsab fik is-sens ta' ħajti kollha jinsab fik is-sens ta' ħajti kollha jinsab fik lilek bis-sirrit warajk biss irrid nimxi lilek biss irrid nfittex u lilek biss irrid naħdem nitolbu. Tqarbilna mulej blikel tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbuk li bħalma u ġieħ kbir tagħna li nħarsu l-ordnijiet ta' Kristu, is-Sultan tal-ħolqien kollu, hekk ukoll ngħixu miegħu għal dejjem fis-saltna tiegħu tas-sema. U li għaxu saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil-Ella. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat, Christus vincit, Christus regnat.
Ħannu lil-mulej Naslu bil-minni l-qdisa fil-festa ta' Kristu Re. Infakrukom li lejla l-Arċisqof se jmexxi talba tal-Asar u l-Barka Sakramentali fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-5 ta' filgħaxija. Nixtiequ nistednukom ukoll għal qudiesa tal-ħamis li ġej l-24 ta' Novembru fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Dakinhar l-Arċisqof Charles Cicluna jala 10 snin minn ġie konsagrat isqof. Il-qudiesa tibda fis-6:30 ta' filgħaxija. Grazzi tal-li naqgħu magħna l dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-ħatti tajjeb.